Il-Ministru tas-Saħħa Joe Etienne Bela jinħeba wara kliem il-Prim Ministru Robert Abela fil-waqt li baqa' jiddefendi l-aġir tad-Deputat Prim Ministru Chris Fearn li jismu wkoll spiċċa implikat fl-inkjesta Vitals. Il-ħamis filgħodu Joe Etienne Bela għażel illi jinsisti illi jżomma dak li qal il-mexxej Laburista fir-rigward tal-akkużi ta' frodi li għandhom dendlin fuq rasu Chris Fearn. Joe Etienne Bela jistqar li huwa jaqbel ma dak li qal Robert Abela, ċoe li se jiddefendi bis-saħħa kollha lid-Deputat Prim Ministru. Affaċċjat bid-domandi ta' Net News wara li fl-aħħar jiem tħabbar il-falliment ta' Stewart Healthcare, il-Ministru tas-Saħħa baqa' jevita li jwieġeb b'mod dirett rigward din is-saga. Kont temmen li Stewart huma real deal? Irrispondejtek diġà, irrispondejt kemm il-dar. Fuq din ma rispondejtniex, inti kont temmen li Stewart Healthcare huma irriddi. Times mhix kwistjoni x'kienet x'inhi l-opinjoni tiegħi fuq dan. Ma bħala Ministru tas-Saħħa allura li vvutajt favur li tkomplu tuhom il-flus. Jiena Ministru tas-Saħħa. Il-Ministru tas-Saħħa saħa illi l-Gvern li għamel parti minnu u qed itejjeb is-saħħa tal-Maltin u l-Awċin. Iżda ma qal xejn meta ġie mistoqsi minn Net News jekk dan it-titjib ifissirx illi tonfoq il-miljuni ta' euro f'kumpanija li ma kellha l-ebda għarfien fil-qasam mediku. Kumpanija illi issa mhux biss falluta imma anke involuta fl-akbar każ ta' frodi illi qatra pajjiżna. Qed ittejbu imma billi kontu qed tħallsu lill-Stewart u l-Vitals dawn il-miljuni kollha. Intejbu s-servizzi bl-ideat u l-viżjoni tagħna. Joe Etienne Bela insista li dan il-Gvern qed itejjeb is-servizzi mediċi bil-viżjoni tiegħu, viżjoni li waslet għal l-akbar skandlu fl-istorja ta' Malta, il-bejħ ta' 3 sptarijiet b'kuntratt fraudolenti, pazjenti jistennew sigħat sħaħ fl-emerġenza għaliex l-infrastruttura tal-isptar Mater Dei mhux tiflaħ għall-esplużjoni fil-popolazzjoni u ex-Prim Ministru u ex-mexxej Laburista akkużat bi frodi, ħasil ta' flus u miżappropjazzjoni ma' numru ta' esponenti Laburisti oħra fosthom id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn.